Skont rapporti fil-ġurnali fil-Partit Nazzjonalista teżisti wkoll konfużjoni dwar kif għandu jinħatar il-Kap, Simon Busuttil ħabbar li mhux se jerġa' jikkontesta l-Kap wara t-telf elettorali ta' 3 ta' Ġunju u meta għamel dan qal li l-proċess li jmiss jinvolvi li tesserati li għandhom ikunu huma li jagħmlu l-għażla finali fl-aħħar round tal-elezzjoni. Iżda di Malta Independent on Sunday kwotat source illi qalet li hu uffiċjaloli illi qalilha li mhuwiex minnu li din il-mozzjoni kienet approvata. Dik il-mozzjoni qatt ma kienet approvata mill-partit u Busuttil semmija fid-diskors tiegħu mal-attivisti biex istiġilla l-proċess qabel biss beda, kien ikkwotat jgħid dan is-sors. Skont Malta Independent hemm ukoll konfużjoni dwar min hu eliġibbli li jivvota jekk jiġri hekk. Fid-Dar ċentrali qed jingħad li wieħed irid ikun ilu reġistrat bħala membru għal sentejn. Iżda filwaqt li hemm min qed jinterpreta din bħala miżura li tot tal-membri ġodda, oħrajn qed jgħidu li tot ukoll għal min forsi ħallas it-tessera għal ħafna snin iżda f'waħda mill-aħħar sentejn qabiża. Fid-diskors tiegħu quddiem l-attivisti, Simon Busuttil qal li hemm 23,000 membru eliġibbli li jivvotaw. Iżda din ukoll hija dikjarazzjoni li qajmet aktar dubju. Aktar minn hekk ma' Malta Independent, sorsi mid-Dar ċentrali qalu li huma mħassba kif wara r-riżultat elettorali ma kienx hemm twaqqif temporanju ta' reġistrazzjoni ta' membri ġodda sakemm dawn il-kwistjonijiet ikunu ċċarati. Il-gazzetti tal-ħadd irrapportaw kif għaddej moviment immexxi mill-establishment fid-Dar ċentrali biex iħeġġeġ lil Simon Busuttil jibqa' kap, tant li kien hemm min qal li m'għandux tort tat-telf elettorali u li hu l-aħjar għażla għall-Partit Nazzjonalista.